Fitra biex iwieġeb li 3 membri tal-Partit Nazzjonalista fil-Kumitat Parlamentari dwar il-Kontijiet Pubbliċi, il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffar rifjuta li jirrispondi għal kollox id-domandi li sarulu bil-kitba fir-rigward tal-kuntratti mogħtija mill-Korporazzjoni Eni Malta lill-Konsorzju Elettrogas. Matul konferenza tal-aħbarijiet id-deputat tal-Partit Nazzjonalista u chairman tal-PAC Derin Karabot spjega kif il-Kummissarju naqas milli jirrispondi żewġ mistoqsijiet sempliċi u għal kollox indipendenti mill-investigazzjonijiet tal-Pulizija. Jekk irċevix ir-rapport tal-Awditur Ġenerali dwar il-kuntratti tal-Elettrogas u jekk hux dispost li jixed quddiem l-istess kumitat parlamentari. Meta jkollok il-Kummissarju tal-Pulizija li mhux biss jażel li ma jiġix ixed imma lanqas sempliċement jirrispondi għal domandi bil-kitba, hemmhekk ninkwieta u jien iddiżappuntat fl-istituzzjonijiet tagħna, fis-sens li meta inti għandek il-Kamra tal-Parlament qed titolbok li inti tiġi u tirrispondi kif ġara fil-passat għax kien hemm kummissarji li ġew u hu stess meta kien għadu spettur kien ġie jirrispondi għal domandi dwar ħiel ta' korruzzjoni, dwar allegazzjonijiet koroħ fuq pajjiżna li jiġu jirrispondi. Fil-waqt li konferma li hemm l-investigazzjoni ta' dejjin, aħna nippretendu li bħala oppożizzjoni fġieħ trasparenza, fġieħ il-kontabilità u fġieħ li naraw li l-poplu Malti jkollu risposti li jixraqlu għandu jiġi jiċċara l-punti u jirrispondi għad-domandi tal-oppożizzjoni. Minnaħa tiegħu id-deputat tal-Partit Nazzjonalista u membru tal-Kumitat dwar il-Kontijiet Pubbliċi Graham Bencini fakkar kif l-4 deputati laburisti fil-Kumitat ivvotaw kontra l-Kummissarju tal-Pulizija jixed dwar il-kuntratt skandoluż tal-Power Station mogħti lill-Elettrogas. Wara aħna bħala membri tal-Oppożizzjoni fuq il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi għamilna talba. Ridna nagħmlu talba lill-Kummissarju tal-Pulizija biex jixed fuq l-istess kumitat u l-membri tal-Gvern fuq l-istess kumitat ivvotaw kontrina, bħala membri tal-Oppożizzjoni ktibna bil-miktub l-istess Kummissarju fina minni lu diversi mistoqsijiet. U irrisponda billi ma weġeb l-ebda mistoqsija u minflok għalulna li l-investigazzjoni tal-Pulizija huma ta' natura konfidenzjali. Allura aħna nifmu li hemm investigazzjoni għaddejja. U għalhekk aħna bħala membri tal-Oppożizzjoni fuq il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi nerġgħu intennu għall-importanza li l-istess Kummissarju jiġi jeġed qudiemna propjament minħabba l-fatt li kif qalu hemm investigazzjoni għaddejja. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet it-tliet kelliema tal-Partit Nazzjonalista stqarrew li fir-risposta tal-Kummissarju il-Partit Nazzjonalista kien jistenna aġir aħjar. Iżda minflok Angelo Gaffar għażel li jingħaqad mar-retorika politika tal-Gvern ta' Robert Abela. Fil-fatt l-istess skuża li stqar il-Kummissarju tal-Pulizija fl-ittra tiegħu intużat ukoll mill-4 deputati laburisti fil-Kumitat sabiex waslu biex ivvutaw kontra t-talba tal-Partit Nazzjonalista li l-Kummissarju tal-Pulizija jkun imħarrek biex jixed. Il-kellima komplew li fil-waqt li l-Kummissarju konferma direttament li hemm investigazzjoni għaddejja dwar l-Elettrogas, il-Partit Nazzjonalista jfakkar lil Angelo Gaffar li hu stess kien xed quddiem il-PAC fil-5 ta' Novembru tal-2014 meta dak iż-żmien kien spettur rigward investigazzjoni oħra. Fakru wkoll l-eks Kummissarju tal-Pulizija kienu diġà għażlu li jagħtu x-xhieda tagħhom quddiem dan l-istess kumitat u għalhekk din ma kienx se tkun l-ewwel darba li ġrat. Fid-dawl ta' dan kollu d-deputat tal-Partit Nazzjonalista David Aġus insista li l-Partit Nazzjonalista qed jiddikjara li se jkompli appella lil Angelo Gaffar sabiex fġieħi trasparenza u l-kontabilità jaċċetta l-istedina u jixed quddiem il-Kumitat. Wara nagħmlu ta' ġimgħatu xhur nitkellmu fi Public Accounts Committee dwar il-kuntratt tal-Elettrogas, ir-rapport tal-Awditur, u nafu issa li l-Kummissarju tal-Pulizija sallu madu jirrifjuta li jittra quddiem il-Public Accounts Committee u anki wkoll għax id-deputati tal-Partit Laburista iddeċidew li jivvutaw kontra li jiġi fil-Public Accounts Committee il-Kummissarju tal-Pulizija għandna mhux se nifqgħu. Aħna nhar it-tlieta li ġej għandna xut ieħor, għandna lill-eks Ministru Konrad Mizzi li se jiġi nhar it-tlieta fil-Public Accounts Committee biex aħna bħala oppożizzjoni insaqsu d-domandi lilu. Mhux se jkun l-aħħar xut tagħna fil-Public Accounts Committee, fadlilna numru ta' xhieda oħrajn li rridu ntellaq quddiem il-Public Accounts Committee biex finalment naslu wkoll għall konklużjoni tal-investigazzjoni da dan ir-rapport ta' Awditur Ġenerali.